Studju tal-Aġenzija Ewropea tal-Istatistika l-Eurostat jiexet li l-livelli ta' aċċidenti fuq il-post tax-xogħol f'Malta huwa inqas minn dak f'pajjiżi oħra Ewropej. L-istudju għad irid ikun ippubblikat iżda taħjil dwaru l-kap eżekuttiv tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol Mark Gawci. Gawci sostna li dan huwa r-riżultat tal-ħidma. Riżultati kien hemm għaliex studju li ser ikun ippubblikat mill-Eurostat li hija l-Aġenzija Ewropea fil-fatt juri li hawn Malta hawn wieħed mill-inqas rati ta' korrimenti fl-Unjoni Ewropea kollha. Hawn Malta hawn rati ta' korrimenti li hija kważi in-nofs ta' dak li hemm fl-Ingilterra pereżempju. Gawci qal li s-suċċess qed jinkiseb bis-saħħa tal-awtorità li ġġib flimkien il-Gvern, l-impjegati u l-ħaddiema. Ħarsa lejn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li fit-tielet kwart ta' din is-sena kien hawn 827 inċident mhux fatali. Tnaqqis ta' 7.4% meta mqabbel ma' 893 inċident fit-tielet kwart tas-sena l-oħra. Mill-inċidenti li saru fit-tielet kwart ta' din is-sena l-ikbar persentaġġ kien fis-settur tal-manifattura. Gawci qal ukoll li l-OHSA se tkun qed taħdem fuq numru ta' inizjattivi matul is-sena d-dieħla. Fost dawn semma l-abbozz ta' liġi li huwa mmirat li jsaħħaħ il-qafas legali dwar is-saħħa u s-sigurtà. Abbozz li se jinkludi fih pieni ikbar għal dawk kollha li ma jsegwux l-istruzzjonijiet tal-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol.